Kena u njess jgħinu li, per eżempju, għattif miexjina bħahdek, kienu xi ħamsa jew per eżempju, kienem Naldo jġina, Johnny, laħlaħ insomma ngħidu, u jifieri kienu jinteqgħu erba' min-nies jituna daqqatit, u kienna nibdew nalmaw l-almar. Intellew il-planċier minn ġar basement, għattifin u mbagħad nibdew nalmaw. Din l-ideja kienet ilha tissemma bejn il-membri tal-gażin u kif ukoll ftit ta' snin ilu kien hemm benefattur li llum m'għadux magħna kien ukoll offrinna tpinġija ta' udisin tal-pjanċir li kien iddisinjah skultur li wkoll llum m'għadux magħna. U l-idea kienet nibdet minn hemm, imma sfortunatament minħabba proġetti oħra li għaddejjin fost l-għaqda tal-armar. Kif ukoll l-ispiża ma stajniex nibdew dan il-proġett. Il-President kien ilu dejjem isemmih dan il-proġett u kien naħseb jiena ħafna għall-qalbu u dejjem naraw kif se nagħmlu għax sfortunatament. Il-pjanċir dejjem minn kull sena l-oħra dejjem jiddeteriora. U darba fost l-oħrajn waqt attività kien sar aċċident minħabba it-twavel u minn hemmhekk il-President kien ressaq il-mozzjoni li jismar donaw xa nagħmlu u dil-problema rridu nsolvuha. Dak iż-żmien kien hemm skema minnħa tal-għadna gazzini tal-banda li kienet li tattib ta' proġett kienet ta' taħt din l-iskema u minn hemmhekk nibdet l-idea li jisma' hija nibdew ir-restaw. Għall-ewwel bdejna bl-affarijiet essenzjali, pereżempju l-bażi tiegħu kienet ma kienx sejf biex ittella dawk il-bandisti kollha użżit magħhom il-percussion bl-istrumenti kollha użżit magħhom kor u x'naf jien. Fil-fatt 4 snin jew 5 ilu fl-aħħar festa kellna darba minnhom kellna grupp tal-accordions ma setgħux joqogħdu hemm fuq il-planċi u kellna ħadduhom mal-art. Fuq wara konna narmawlu biex joqogħdu il-perkussjonisti, struttura estranja minnu ġifieri anka strutturalment kellu bżonn barra li kien hemm bżonn ieħor minħabba li qdiem u ġralu ħsara fl-injam u fiż-żeba kien hemm bżonn anke tibdila strutturali. U bdejna minn hemm u bqajna nagħmlu fażi, napplikaw, niġbru, napplikaw, nagħmlu xogħol volontarju biex nissupplimentaw dak li jkun hemm bżonn u għall-grazzja tal-Alla imxejna ħafna. U serva anke biex waqt dan iż-żmien diffiċli fejn hawn grupp ta' nies hawnhekk li idejhom tiqolhom biex jagħmlu xi ħaġa sabu fejn jaħdmu wkoll. L-ewwel fażi tal-proġett kien konna kellimna lill-persuna li jagħmlilna l-ħadid fejn hu l-est tax-xogħol issa mbagħad ndiet l-ewwel intob, għax dan talabna post fejn kun jista' jarma din l-istruttura kbira. Sfortunatament post ma kellniex, imma fis-sajf meta il-post tan-nar ikun vojt, konna ħadna l-opportunità sabiex inkunu nistgħu narmaw temporanjament hemmhekk biex għall-inqas ikun nistgħu naqduh l-ewwel darba. Wara li l-estejna bdew jittieħdu l-qisien tal-bażi
fejn hemmhekk kien hemm partitarji kif ukoll Mastru Daxxa fejn jiena biex ikunu staw nagħmlu l-bażi. Sattant beda il-ħaddiema li jaħdmu ġol post annar rridu jibdew, allura ridna l-pjanċir insibulu post ieħor. Kien hemm benefattur fejn u offrinna garax imdaqqas, fejn stajna armajnieh għal ftit xhur hemmhekk sabiex il-Mastru Daxxa jkun jista' jkompli l-bażi tiegħu. U kif tista' tapprezza kien hemm ħafna xogħol ta' tbatija x'immexxuh minn mela l-ewwel mill-gażin għal post annar, post annar għal dal-maħżen, u mbagħad wara mill-maħżen għal ġo garax ieħor sama waslet il-festa u minn dal-garax ieħor għal pjazza. Meta ġejna biex narmawh l-ewwel darba. Issa, u mbagħad bħala bdejn joħloq xertu entużjażmu, l-Kumitat kif ukoll anke n-nies tal-armar bdew jieħdu gost dil-inizjattiva u kulħadd jisur jagħti siegħu. Allura mbagħad nibtet l-idea li jisma' issa għandna l-bażi. U l-art li hija soda hemm bżonn naraw kif xa nagħmlu biex nirrestawraw il-ġnubijiet. Kif ukoll semmejt qabel, peress li kabbarnieh, konna ġejna bżewġ uċċuħ nieqsa. Allura ridna nagħmlu dawn. Sa dan it-tant kienet ħarġet skema oħra minant mill-istess għadha gażini tal-banda. U aħna ddeċidejna li nerġgħu napplikaw għat-tieni darba biex nirrestawraw il-faċċati tal-pjanċir. Taħdi l-iskema irnexxielna niksbu ammont ta' 6,000 euro fejn hemmhekk beda x-xogħol min-naħa tagħna biex ikun nistgħu nirrestawrawh. Sa dan it-tant bdiet il-pandemija, sa ma aħna konna din naraw nitkellmu ma' restawratur u kif se inkomplu. Allura jisu f'daqqa waħda waqaf kollox. Issa, sa dan it-tant ħafna min-nies li qabel kienu jkunu attivi sew fil-gażin spiċċaw idejhom fuq daqqhom. Allura kien hemm sama konna din f'kuntatti ma' restawraturi biex nirranġawh, ħarġet kien hemm grupp ta' volontiera li ħarġu bl-idea li jirrestaw li jmeddu idejhom forsi f'dan ir-restawr. U b'hekk iddeċidejna l-isma mela huma se jieħdu ħsieb li nitqaxxar kollhom iż-żebgħa li jinħaraw jitqaxxar u mbagħad wara ħadni ħadd Mastru Daxxa biex ikun jista' jagħmel xi tiswijiet li hemm bżonn. U wkoll żidna dawk il-pannelli u xi kolonni li kienu nieqsa. U hemmhekk bdejna pass wara pass. Sama rrestawrajna u tajnieh l-ewwel passata żebgħa bajda. U b'hekk għalaqna it-tieni parti ta' dan il-proċess. Kulħadd bda jieħu pjaċir jarah ix-xogħol li qed isir. Issa mbagħad wara jisom il-membri ma kinux għadhom sodisfatti, għalu issa le, għalu issa rrin naraw biex nkompluħ. Għanidu, fortunatament, sfortunatament, applikaj nerġa' kerġet, kien hemm reġgħu l-għadha gedin tal-banda ħarġu applikazzjoni oħra, applikajna u sfortunatament ma konniex shortlisted b'din l-inizjattiva li ħriġna biha. Issa il-membri rridu kosta kollox ikomplu. U it-tabib ħan l-inizjattiva fejn kien kellem lill-membri fejn kollha bieħġarhom taw xi tip ta' donazzjoni U b'hekk ġbarna l-fondi biżejjed biex ikun jista' jibda l-proċess fejn ġbarna qrib 2500 euro fejn jibda l-proċess tal-irħamar. U bħalissa konna għaddejjin bil-proċess tal-irħamar fejn ħafna mix-xogħol huwa lest. Sa dan it-tant sar ukoll il-proġett tat-taraġġ fejn reġa' sar mill-ġdid minn dawn l-istess membri.
u volontira u issa kalla jrid m'għandhomux noħorġu biex kulħadd ikun jara x-xogħol dax-xogħol kollu li sar fuqu. Inkej tiġi filgħodu kmieni xi seba' nofs, nagħmel saħda xi nofs, imbagħad imur nħobb ħobs ħobs, imbagħad nerġa' qed niġi mis-saħtin nagħmel ġieli sal-erba'. Dejjem se jeżaqqa nixkatla, daqqa qed tifi minn is-sokja, nisboħ, ħej kollu sejjer, waħda wara l-oħra. Nagħmel ix-xogħol. Jiena l-istess inħobb immitti dejja. Hawn ġew ma nemmenx li hawn in-nies ta' fuq ta' xi klassi partikolari jew xi skill sena partikolari li ħadd m'għandu xi qed fuqha. Sija jekk ikun xi sena ta' skola u sija jekk ma tkunx sena ta' skola kbira. Il-valur tal-kontribut ta' kulħadd jiswa l-istess. U jien ukoll inħobb immitti dejja sa fejn naf, sa fejn għandi l-ħin, nieħu l-parir il-ħin kollu, imma nkaf dal-proġett middejt idejja u gburi li il-kontribut żgħir kemm hu żgħir tiegħi sewa biex finalment naslu ukoll. Issa baqa' essenzjalment żewġ biċċiċċol oħra relattivament kbar waħdi kbar mill-oħra. Rridu jew nirrestawraw il-ħadit li għandu fil-preżent jew nibdluh kompletament għada ma ttieħdiċ id-deċiżjoni. Probabbilment irridu jekk nirrestawraw insibu min jagħmel replika tal-gaps li hemm vojta li mhux faċli. U rridu wkoll nibdlu l-infrastruttura tiegħu tad-dawl tal-elettriku. Llum kull stage għandu bżonn supply ta' elettriku għall-amplification, għad-dwal, għall-microphones, għal ċerti elettronika li qabel ma kienux jaħsbu. Ġifier din hija proġett li ħankomplu niżviluppawh matul daw is-sentejn li ġejjin. Jiena nirringrazzja il kulħadd, donaturi, volontiera u lil kull minn għeni, Filip Attart, ħdimna ħafna flimkien anke fuq xogħol ta' taqtieħ ta' njam u żeba, Jonathan Aġus li għamel xogħol tal-ġar, ħafna xogħol ta' ġar u wkoll l-aker. Ix-xogħol tal-aħjar ħallejtu f'idejh l-irħamatur Raymond u żgur li kien hemm nies oħrajn li tawna daqqa tgħid imma ma tistax tiftakar eżattament f'kulħadd imma nirringrazzjahom minn qalbi wkoll. Dan huwa xhieda ta' kif jaħdem il-volontarjat u kemm huwa importanti li f'dawn il-jiem tkunu tistgħu tagħmlu dik id-donation żgħira tagħkom biex tkomplu tagħmlu lna kuraġġ. Grazzi ħafna.